Simon Busuttil li kien jgħid li b'Joseph Muscat Malta kien ikollha titlob bailout qal li jippretendi rating ittieb minn dak li Fitch tat lil pajjiżna. Dan anke jekk Fitch tat rating qal lil Malta bil-perspettiva għal ġejjieni tkun waħda stabbli. Iżda qal Busuttil dan mhuwiex sodisfaċenti. Fuq il-fosos tal-Furjana l-kap tal-Oppożizzjoni stqar li jistenna servizz aħjar ta' trasport pubbliku. Dan wara li l-Gvern kellu jintervjeni minħabba l-falliment tal-kumpanija Arriva. Filwaqt li akkuża li l-Gvern qed jissussidja trasport pubbliku sakemm titqabbad kumpanija oħra, Simon Busuttil kellu jammetti li Gvern Nazzjonalista stess kellu jżid is-sussidji lill-Arriva. Ġara illi s-servizz li daħal ma kienx tajjeb biżżejjed biex ilaħħaq mal-livelli li rridu n-nies. Jiġifieri ċertu rotot ma kienux qed jinqdew in-nies. Ħadna miżuri biex dawk ir-rotot impattu għalihom u ndaħluhom. Ovvjament, dawk kienu jiswaw il-flus. Meta daħħalna dawk ir-rotot, is-sussidju minn 6 miljuni tela l-ewwel għal 8 miljuni u rġajna rranġajna u tela sa 10. Simon Busuttil għaraf li s-servizz ta' childcare b'xejn huwa tajjeb għalkemm qatt ma kien inwettaq f'25 sena ta' gvernijiet nazzjonalisti, Busuttil għalhekk. Iva u kienet fil-programm elettorali tagħna wkoll. Dwar il-kaċċa u l-insib, Simon Busuttil qal li meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-Gvern kien għamel attentat biex jinfetaħ l-istaġun tal-insib iżda kien imwaqqaf mill-liġijiet Ewropej. Meta mistoqsi dwar l-isforzi li qed jagħmel dan il-Gvern biex tkun applikata deroga li tippermetti l-insib, Busuttil qal bis-sekk. Good luck to it. Simon Busuttil qal il-Partit Nazzjonalista iżid id-drittijiet u mhux inaqqashom u dan meta kien mistoqsi dwar id-dritt tal-Unjoni Ċivili. Dritt li l-partit immexxi minnu astjena dwaru meta ttieħed vot fil-Parlament.